Sera ta' tajba minn Auditor ser jibda prime time tal-lejla il-lejla ser nospita koppja oħra. Ser nospita l-kantant Gianluca Bezzina flimkien mal-mara tiegħu Vanessa. Gianluca u Vanessa żżewġu f'Novembru tal-2017 għalkemm madwar id-data tat-tieġ hemm mister kbar iduru il-lejla nsolvu għed il-biċċa xogħol tad-data tat-tieġ. Però tajjeb li ngħidu li għal Gianluca l-ġurnata li żżewġ lil Vanessa kienet l-isbaħ ġurnata ta' ħajtu. Għal Vanessa dakinhar tat-tieġ prepara sorpriża wkoll irrid nisma' d-dettalji kollox apparentement Vanessa bdiet sorpriża bdiet tistieħ. Niltaqgħu ma' Gianluca u ma' Vanessa minn hawn ftit ta' sekondi oħra x'prime time ħajbda issa. Prime time. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time, grazzi tal-li għażiltu li tibdew is-serata miegħi l-lejla bħal dejjem mhux qiegħed waħdi, m'għandix mistieden wieħed però għandi tnejn, għandi kopja. Il-lejla miegħi it-tabib Bezzina flimkien mal-mara tiegħu Vanessa. Hello Gianluca. Hello Vanessa. Kif intom? All right, grazzi għafda l-istedina. Grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina. Vanessa, lqajtkom bid-diska. Liftaħtos isfin bija, ne? Ekku, proset. Di isfintu fitti, ġan. ċinu? Di isfintu fitti. Di, para first dance. Almenu ħaġa tiftakar. U issa ngħidu lkom għalfejn naqbdu ma' Vanessa jekk tiftakar xi jew le. Ġan, nafu li taft kanta, però bħala sfin imbagħad it-talent. Assolutament xejn. Le? Xejn, xejn, diżastru, ġifieri. Anka kważi kważi tinkab xi nċabċab imbagħad. Imma kif, ir-ritmu għandek tħossu. Imma Mux da skem għajt jimmaġin. Vanessa, l-għu zifna r-rehers jajtu għajk, naqra kif ħat isfna u għajt. Għajmin, kon l-għodin isnu għek taċċajt ma l-għele. L-għele. Spontanja għajnet. Inti u Vanessa ġan nizzowiċtu dakinhar tal-birthday tiegħek? Le. Għax mhux se saqsil Vanessa meta kien meta żewġtu, għax id-dati kollha semmitli barra dak. To be fair, ma tantx tajba biex tfakkar id-dati, fis-sens tajba ħafna affarijiet oħra, imma fejtlu numri aħjar is-sens. Mhux il-forte. Qatt erba' snin ilu, dik żgur Eżat, ta' xalaqna fuq, fimt? Semmek li niftakru. Fil-5 ta' Novembru ta' 2017, xwina l-birthday fil-9 November, fil-9 ta' Novembru, erba' tiegħi wara. Ħabba dal-fatt, inti onorat tgħid, niżżewġt mara. Eżat, ikbar minn. Mara ikbar minnek. U apparentement Vanessa kulħadd joħod jgħidu. Eżat, jħobbatna jgħidu. Dik li nkomot li niftakar id-data. Għax tajt il-birthday wara. Wara, għax biex ikun jista' ovvjament ikun proud b'dal moment. Ġan, kif proponejt ilha lil Vanessa biex tiżżewġu? Ifhem id-deċiżjoni niżżewġu naħseb flimkien ħadni għaf sens mhux illi għad saqsejt ta' tipu biex tiżżewġni u qalt li iva bil-mortali u hekk. Imma dakinhar il kind of jgħidu qalaqni biex ċurkett tajjeb. Konna morna nimxu l-qafhom ir-riħ. Għaw nżilna n-nizla u għek, insomma, għahna u t-lajn kella xie frif il-ġoli stonku għek, ma għem minnom għamilt dik li għamlu ħafna nis n-nizil tal-kuftajja u għat t-lajn t-tizdawiċni. Għassajt laħi proponi l-għak dak nar imma van, jow le? Jien għax pjanajni għali għammorru ġeneralment ma tanċ n-pjanaw l-affarijiet, so għat maħiġi ħagġa. Ma għasam minna ġurnata jemma mejna, so għat mux ħajħalli ċurket fil-basket, taf kif. So, minna t-lajna mbaħt, eżat. Mbaħt wara għalli li għamil ġurnata literalmenti ħares li l-basket. Mbaħt, meta konna t-lajn li fuq li l-karotza konti t-inkelmu, ma kienġi t-rispondini, u dort biex nagħlu tipo, rispondini. U kien għargu t-teħ bieċurket. Mill-ewwel qed l-iva. Mill-ewwel qed l-iva. Mill-ewwel. Lura fuq il-ġurnata tat-tieġ, van żammejtu ma' tradizzjoni li murejtu x'il-libsa qabel dak nhar tat-tieġ? Ma jiena xtaqt nurilek. Ej, viva, jgħat l-għalek. Ma reċ. U għan tradizjoni oħra li l-kopja ma jiltaqawx lejlet it-tieġ? Le, ħna t-għajna. T-għajna, ħna t-għajna. Ejven, mwena l-għoddis nimkien ejja. Eżat, mwena l-għoddis fejk konna ħan iż-żewġu. Mbagħad filgħod ġej taqta' xahar. Eżat, tanka. Imma ma rajtux. Ma rajtux. Ma sibx availability qabel. Mwena taqta' xahar. Palissa qegħdin naraw xi ritratti wkoll ta' dakinhar tat-tieġ. Ġan, il-papa għandu tradizzjoni li meta tiżżewġu dejjem kantalkom kanzunetta. Eżatt, eżin ovvjament tradizzjoni li għamel fi żewġ tiġijiet ta' qabli ta' dorġu Samarja.
Allora, su għamela fit-tix tiegħi wkoll u issa reċentement għamela fit-tix ta' Paul wkoll. U kulħadd ikun qiegħed vera looking forward għalija. U fit-tix tagħna partikolarment kien hemm sabaħ tajt kien hemm kważi 8 mitru. Vera bbażjajna magħha. Allura lil il-Vanessa għamiltilha xi sorpriża x'għamilt? Għamilt, jina u koll għamilt song fit-tix, fimt tipo jisu kien kind of il-mod tiegħi kif minn flok jisu għamil mini speech tipo ek najdela nħobbok bil-mużika minn flok. Immaġinajt laħi ġri għek van jowle? Le, actually, kont, nasib konna deċidejna li muħħa jgħamilli xej, jisnissi naqra f'dawla fajja. Kien xaġġeta malaj ħafna, tipo letteralment, ek lejli t-tieċ, tipo għad namela maħija letteralment. Ubdejt istivan, meta bdaj kanta? Eħe, għax jgħek tkun wahdek ta' fif tkot ħares lejk, imma actually mbagħad vera ħad gost bija ħafna. Anke l-klim vera sbieħ, to be honest, il-klim jisu wara indunajt, ix kienet jgħidlex dak il-ħin, ġas kont. Imma mbagħad teħed, ħad gost ħafna bija. Bżuċ it-tfal żar id-dar, it-nejli jintom għandkom karriera, faċli diffiċli biex jisibuħin, biex toħorġu dejt, jisibuħin għalikom? Għara jisibuħin flimkien pala familja, ikonna ħafna, għax it-nejli ħana għanna ġob billi tengo dikonna ħin ta' kwalità anke ta' kwantità tajjeb flimkien. Biex nsibuħin għal dates u hekk hemm iktar effort ovvjament biex isibu xaħat biex joqogħlok ma' tfal u hekk, però sissa naħseb illi nista' ngħid illi għandna pjuttost suċċess billi biex imorru dates waħedna u hekk. U van kif intom xi ħadd minnkom jieħu biex jorganizzew spontani? Ara ġeneralment le spontani le bit-tfal jisek ma tantx tista', imma ġeneralment jisu jiena nieħu ssib it-tfal fis-sens naffej ħajmorru u nippjana għalhekk. U jini pjana id-dejt. ċħaj iġri flima lokalità għorru. Imma niprufaw anka, per esempio, jinnna fjekk jitfall din l-skola, per esempio, niprufaw xikultant niħdu lif u nitqgħu fil-ħodu biex. Ma nisgombraw il-ħadd. Kif ħafna jafu ġalluka għedin sabaħ, għandi kurzita biex nkun naf Vanessa l-ewwel darba li tqajt mal-familja kollha f'daqqa. L-ewwel darba li tajna Dragon Boat. Kienu jagħmlu il-rowing, hekk għall-baż. U kont mort ma konna għadna mhux flimkien. U jgħak, għal-familja ma kienu xijafu għessa, jgħu kienu jissuspetta. So, jimmort nara, eżat. Kellum suspet, għawi. U kont mort bil-ġin, ġinu ġast mort biex narom, ma konċ samur fuq id-dajsa, insomma. U kellum zan il-xaħat, u ġan ġi għalli jgħja, għatlu li għamasax bil-ġin, zuwek, insomma. U tlajt, anyway, u l-għol dabri tqajt maħħom, il-Karl li ġi raġel ta' Dorothy. Warajja, jaja ġu id-nejja. Row! Dak il-moment ma tinsax żgur. Eżatt, ma konċ taf xed jiġri, ma anyway, it was a good icebreaker. Van, kurzita, għax il-ġan jien naraf vera karizmatiku, vera għandu hekk karattru li jaf iwassal il-messaġġ, imma ġan jaf jirrabja hekk ġieli rajtu rrabjat. Ma tantx jirrabja, le. Naseb ma jmin ma tfal, issa naseb issa tidra aktar. Għax tkun tridni nirrabja. Le, għax fissens jiena ġeneralment dik li nirrabja li zjed. U mhux sowtet level il-points intibissu. Bad cop, good cop. Le, ma tipo ngħidlu eżatt, jiena nirrabja aktar għax inti ma tirrabjax taf kif someone has to do it. Għax jiena jdilha ma dik id-darba nirrabja tkun tisfi iktar. U dik id-darba li jirrabja ġiel, rajtu jirrabja imma. Ara, darba niftakar bil-lejl, niftakar meta lajla kienet vera, qed tqum ħafna, u rabja waħda sew magħha, dak it-tip li anke jiena tħalt. Okej, kollox so. Otherwise, le, mhux daqshekk. I mean, fis-sens anke fi ġlieda, qatt mar rabja ħafna li qatt, oh my god. Le, majjat, per esempio. Vanessa hekk kollok bżonn tagħmilha ċajta. Ma trixtu ħafna xogħol. Laqxej, speċjalment ikun id-dar għand Tommy jew hekk tipo kelma żgħira, ħuti mill-ewwel jifhmuni, tipo ħajti li ħati blaħħa sal-ponta ta' n-nihra. Issa mux da' sekkim, għax issa drat. Għax issa drat, issa wara ċaq. Jizmajt li l-gbar wahda kienet fuq xe vapurtaw, dex kif kienet ġan?
darba kien hemm xi ħaġa fuq jew fuq xi news jew xi ħaġa hekk li xi ħadd waqa' minn fuq xi vapur x'imkien xi ħaġa hekk. U l-ħi jgħatlu l-għallu tiftakar meta jien waqgħet fuq il-vapur ta' għawdex. Uħija, il-li u estrad, kem konna bżajna, kem konna domna fitxuk, uħi ma taqbess hija liħor, illa xpjani kien għamda kien għal, ma taqbess missiri. U għemmek kem minn. U di, s-sija, għabess missiri, di, bissi. Għax missiru vera, mux, I mean, kwiet ġeneralment, taf kifu. Once li u għal, vera, vera, Mela vera, la tiegħi tużi. Issa m'għadniex nemmen, issa. Fejn kontom bad ma taqalu lek li mhux vera. Hemmhekk le mhux vera, hemmhekk stess. Le nagħmlu sija hekk dejjem bija. Ara kemm ħadd kbira. Eh, li mhux li hu li l-papa tiegħu għadik. U manka l-mami tiegħu ġili ngħidu hekk, tkompli ħafna magħhom, allura issa m'għadniex nemmen da. Sa jiġrihom bħal tal-lup xi darba jgħidu xi ħaġa li tkun vera u ma temmenin. Ħammur l-waqfa żejra tar-riklami. Kif niġurura rridu nisimgħu naqra Gianluca x'jagħmel id-dar li l-Vanessa vera jirrabja biha ilha tgħidlu ta' però ma jridx ibiddilha. Nilaqkom lura għal-prime time, il-lejla għed fil-kumpanija tajba tal-kopja Bezzina, smajna ħafna rakkonti dwar dak in-nhar tat-tieġ, smajna kemm Vanessa jiżi biex tagħmilha ċajta, però minn ftit oħra nisma' naqra informazzjoni fuq xi jiġri d-dari. Però qabel minn għandkom irrid infakkarkom li għandi bżonn nara ritratti tagħkom imgezzin. Grazzi għas-Sop of Frisky u mimma għandna kompetizzjoni għaddejja fejn irridu narawkom kif tkunu mgezzin qed taraw it-television jew kellha kif tkunu mgezzin meta tkunu sejrin għax-xogħol fil-għodu. Insomma, f'kull ħin tal-ġurnata uruna kif titgezzu u dak il-ritrat li tibatu li jista' jirbaħkom Sop of Frisky jew imma li literalment ħajaslu direttament id-dar tagħkom biex tibqgħu mgezzin hemmhekk u tgawdu l-atmosfera perfetta tax-xitwa. Ġan, bdejna nisimgħu naqra kemm tbellgħu laċajt lil Vanessa u kemm ikun iżi biex tidħol fihom u tibqa' hemm minnkom. Però Vanessa qalt li ma kienx diffiċli biex niddomestikah lil Gianluca. Qalt li però ħaġa waħda biss jagħmel, x'taħseb li qalt li? Le nafizat xini. Limi? Il-ħwejjeċ fuq il-sidġu daħdil. X'taħmel mela bil-ħwejjeċ? Lek, għandi da' sidġu daħdil s-sodda. Li għandu bisem issa? Li għandu ċedru baħna dajjeb għalix. Li kultant, nħalli naqqa ħwejjeċ fuq, fimt? Għalija hija il-version klassika ta' walking. Li tippajla fuq xurxin. Ta' walking wardrobe. Inti fan tibda tiġek it-tentazzjoni li titwixiex? Le, ma to be honest, għatma, I mean, fil-bidu forsi provajt ftit, imma ġan għandu ħafna. Le, mbagħad il-verità, jkolli għandna fil-għaxija jisu naqsmu xogħlijiet, pereżempju, jinnaf jinnet nagħmel lanċis, jitraqqat il-Pawlo, pereżempju. Allora fil-għaxija mbagħad tiġi ġurnata fejn lanċis li sejthom kmieni, pereżempju. Għadha traqqat il-Pawlo, pereżempju ngħidu u le tasibx noqgħod nitwieda. Biex naħbu? Le mhux naħbi, tiegħi ftiegħi u taqbad tajt. Imbagħad jien ngħaddihom l-ħwejjeġ. Isbani, Ġan mhux sew li qed insemmu l-affarijiet tiegħek biss, jien naħseb li Vanessa wkoll hemm ċertu affarijiet id-dar. Lek, ġeneralment, koll, eżin, naqblu kollha xi dar ftaqbad tajt u anke daw l-affarijiet biċċajt il-mġor tajt. Però m'hemmx ħaġa waħda. Però hemm ħaġa waħda u taf x'inhi. Mhix vera. Nafx se jgħid. Imma saħfna hija. Le issa qed irranġa. Allura jkun qed irranġa. Jkun qed irranġa s-siġġu. Ħajkollok tirranġa s-siġġu inti wkoll għajja tirranġa. Isma' ħalli l-filter. X'inhi di tal-filter tal-lilma? Basically. Nisaw filter biex nimlew kitla hekk. U kull darba nimmur biex nimla l-kitla nisbu vojt il-filter. Tipo, ma stajġi għedna. Eżatt, dik. Ma dik issa. Eżatt, għallimtu. Eżatt, ġifri la s-sinti għettim la l-filter, rrit jibdajt bil ħajja ċo, u vera. Isma minna għalli l-filter. L-filter ħarri vojt. Vanessa u Gianluca, grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi. Lejla żgur li t-telespettaturi ħadu kossi jisimgħukom tirrakkontaw. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi. Lejla, grazzi għal Talbot & Bones Boutique Hotel għalikom għandna lejl ta' akkomodazzjoni biex taslu dik il-ġurnata hekk xi ċelebrazzjoni partikolari biex tkunu tistgħu tmorru hemmhekk f'atmosfera vera romantika u żgur ħajħdu ħsiebkom bl-iktar mod hekk li jistgħu jieħdu ħsiebkom ta' Talbot & Bones. Kif ukoll grazzi għal Berokka għalikom għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku, kif ukoll grazzi għal Kuċina d'Oro għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' Kuċina d'Oro biex tkunu tistgħu toppjaw il-pentri tagħkom.
Grazie Gianluca u grazie Vanessa u l-kumplament ta' serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi għal-darbohra jidurkom grazie tal-li kontu miħaj il-lejla. Namel appuntament tijaj għal-makom għal-għada fl-erba ta' Warren of Sinar għabel manħallikom infakkarkom biex dejjem iżommu ruħkom attivi u tibatun li ir-ritratti ta'kom waqt li tkunu qegħdin tagħmlu l-attività fiżika. Din hija kompetizzjoni li għandna d-dejja flimkien ma' Flexis Fortify. M'hemm xejn isbaħ milli tieħdu ħsieb saħħitkom billi iżommu ruħkom attivi. U dak ir-ritratt li tibatuli waqt li qegħdin tagħmlu l-attività fiżika jista' jirebbaħkom il-kura tal-ġogi tagħkom pratikament grazzi għal Flexis Fortify intom tkunu tistgħu tieħdu ħsieb il-kura tal-ġogi tagħkom jekk tibatuli dak ir-ritratt. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi llejla, nawguralkom il-lejl it-tajjeb u ser niltaqgħu għada fl-erba ta' Warren of Sinar għal Prime Time Preview u mbagħad niltaqgħu fit-8 ta' filgħaxija għal edizzjoni oħra ta' Prime Time. Sa dan it-tant il-lejl it-tajjeb.